22 għaqda volontarja li qed joperaw bris il-komunità Awċija ser igawdu minn allokazzjoni ta' kważi 110,000 euro permezz ta' skema tal-Gvern. Dawn l-għaqdiet volontarji se jkunu qed jingħataw għajnuna ta' 5,000 euro kull wieħed biex il-Gvern jgħinhom ikomplu bil-ħidma tagħhom. Waqt loti ta' din l-għajnuna l-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri ħabbar li b'kollox kien hemm 27 sottomissjoni. Qal li din hija r-raba' edizzjoni ta' qotjiet u l-akbar investiment dirett li qatt sar. 22 NGO ibbażati ġewwa Għawdex ser ikunu qegħdin jibbenefikaw minn 5,000 euro kull wieħed minn fond ta' 110,000 u dan propju sabiex inkomplu ngħinuhom fl-operat tagħhom, inkomplu ngħinuhom ukoll fil-ħidma volontarja tagħhom. Il-Ministru għal-Għawdex spjega li l-għanijiet ta' din l-iskema huwa li jtejbu t-tessut soċjali, kulturali u ekoloġiku ta' Għawdex. Il-Ministru spjega kif wara l-imġija bdiet konsultazzjoni biex jiġi determinat l-impatt tal-pandemija fuq l-għaqdiet volontarji li operaw fil-Gżira ta' Tletoljiet. Saħaq li b'konsultazzjoni sħiħa mal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat ġie deċiż li għal din is-sena l-għaqdiet volontarji li applikaw b'suċċess jingħataw il-possibilità li jipposponu l-implementazzjoni tal-proġetti, inizjattivi u avvenimenti għad-dati ta' wara li jieqfu ċertu direttivi tal-awtoritajiet tas-saħħa.